Konfermata mill-ġdid taħt ġurament, l-FIU kellha rapporti mimlijin provi kontra Konrad Mizzi, Keith Schembri, Brian Tonna u Adrian Hillman, rapporti li kollha għaddewant il-pulizija u li juru suspetti raġonevoli li jindikaw każijiet ta' ħasil ta' flus. Dwar dan tkellem fil-qorti d-deputat direttur tal-FIU Alfred Zammit meta kien qed jixhed fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, testimonjanza li fiha reġgħu spikkaw il-Bank Pilatus u anke il-kumpanija sigrita 17 Black. Dwar 17 Black Zammit ta' testimonjanza tiegħu fil-magħluq. F'kien minnhom Alfred Zammit beda insisti illi hu ma jrid bl-ebda mod jikser il-liġi u hawn beda wkoll jolli leħnu tant il-liġi mwissi mill-qorti biex iżomm il-kalma. Id-deputat direttur tal-FIU fix-xhieda tiegħu tkellem dwar rapporti li fil-verità konna diġà nafu li jeżistu għaliex kienu ġew illikjati lill-midja. Ir-rapporti jinkludu l-istrutturi illi ħoloq Konrad Mizzi brabtiet mal-proġett tal-Power Station tal-Gass u l-allegazzjonijiet dwar tixħim fil-beħ tal-passaporti fejn anke hawn jissemma Keith Schembri. Intant testimonjanza oħra f'din l-inkjesta pubblika kienet tal-uffiċjal tal-MFSA Marian Scicluna illi konfermati li l-awtorità qatt ma ħadet passi kontra persuni pubbliċi meta feġġew il-Panama Papers, iżda konfermati li ċertu xogħol illi kienu qed jagħmlu Nexia BT kien meqjus riskjus. Fix-xhieda tagħha l-uffiċjal tal-MFSA konfermati li huma ħarġu l-liċenzja lil Bank Pilatus minkejja l-figura kontroversjali ta' Ali Sadr għaliex it-tim tiegħu der li għandu esperjenza fis-settur bankarju. Għal mistoqsija diretta mill-bord tal-inkjesta, Marian Scicluna stqarret illi l-MFSA qatt ma għamlet spezzjoni sorpriża għand il-Bank Pilatus. Sar magħruf ukoll li wieħed mill-ispetturi tal-MFSA irriżenja għaliex ma ħassux komdu jinvestiga l-Bank Pilatus. Mistoqsi mill-avukat Jason Azzopardi minn xiex kien qiegħed jibża dan l-uffiċjal, Scicluna wieġbet illi dejqitu l-attenzjoni tal-midja fuq din is-sitwazzjoni. L-avukat Therese Komodini Kakija min-naħa tagħha staqsiet jekk l-MFSA ħadietx azzjoni brabta mal-Panama Papers u hawn identifikat il-kumpanija ta' Brian Tonna, BT International u BT Management. Marian Scicluna sostniet ukoll illi l-MFSA kienet tuża informazzjoni mill-blog ta' Daphne Caruana Galizia, tenniet illi fis-sustanza il-blog kien ikun korrett fl-allegazzjonijiet li kienu jsiru fih. L-inkjesta se tkompli nhar l-Erbgħa li ġej.